Bormla u El Tornado, żewġ tifkieren, reġgħu lura fil-baħar. Dan wara li fix-xhur li għaddew ingħataw il-kura għal ġrieħi li sofrew. Vincent Attard, President Eżekuttiv ta' Nature Trust, spjega kif b'xorti tajba dawn il-fkieren setgħu jingħataw il-kura meħtieġa biex eventwalment reġgħu lura għall-ambjent naturali tagħhom. Dawn kienu 2 mit-300 li s'issa rnexxinna nsalvaw, ħanajdu hekk ikun hemm fkieren li jmutu, però dawn tej partikolari waħda nqabdet u kellha sunnara ġewwa li kellna noperawha u neħejniha u minn hawn nirringrazzja is-sajjied li kien minn Bormla li ġab din il-fekruna ħadha l-assa. L-oħra kelli iktar komplikazzjoni fil-fatt deret kienet niżlet iktar bil-mod, però kellha komplikazzjoni ċila magħna kważi 5 xhur fejn kellha bosta xolfa u anki plastik fl-istonku. Attard spjegalna li din kienet fl-aħħar okkażjoni għal din ix-xitwa biex fkieren inħelsu lura fil-baħar, kif it-temperatura tal-ilma tibda tiksaħ sew. Attard żied jgħid li hu importanti li ma narmux barra għax inkunu aħna stess li mbagħtu l-konsegwenzi fuq saħħitna. L-iskart ħajsipruħu fil-baħar żgur għax bej bix-xita u bej bir-riħ dan ħajspiċċa hemmhekk. U dan li ħajspiċċa fil-baħar eventwalment ħajspiċċa għandna, ġifieri mhijiex kwistjoni ta' ambjent biss, imma kwistjoni ta' saħħa lina bnedmin. Dan l-avveniment f'Golden Bay, kif spjega Attard, kien abbinat ma' tnedija tal-Litterless Campaign fih dan il-programm Ekoskola biex tinħoloq kuxjenza dwar il-ħsara li jagħmel l-iskart li nħallu fuq il-bajjiet, l-importanza tal-ekosistemi u s-sand dunes u l-miri ta' żvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda. Dawn l-attivitajiet sabu l-appoġġ tal-Ministeru tal-Ambjent bil-Ministru José Herrera jinnota numru ta' inizjattivi mill-WasteServe fosthom il-ġbir tul is-sajf ta' 3 tunellati ta' skart riċiklabbli mill-bajjiet ta' Natura 2000 kif ukoll iktar tagħlim dwar skart riċiklabbli u l-installazzjoni ta' iktar reċipjenti tal-iskart. Dan flimkien ma' parteċipazzjoni fi studji fosthom Blue Island biex ikun mistħarreġ l-effett tat-turiżmu fuq il-kura ambjentali.